platforms bħal Facebook per eżempju, social media, l-ammont ta' data li jattati dwarek innifsek u dwar behavior tiegħek u x'jogħġbok ma jogħġbokx, jaf laqqas taf lilek innifsek daqskemm jaf dal-mudell li tinbena fuqek. Issa tinbena fuqek biex jagħtik riklami aħjar ħalli inti aktar fast fuq dak ir-riklam u aktar għamlu flus huma għax ir-riklam mexa fil-post li kellu jasal għalih. Sib xi oġġezzjoni morali fiha dik? Jekk qed tużahu għażildent fis-sens edukazzjoni ju. Edukazzjoni ta' kemm taqsam tiegħek innifsek online. Tagħti u titfa'. Issa pereżempju wkoll ma nafx hux vera jew le, ma ħafna nies jgħidulek għax il-mobile jisma' x'ittajt. Ma nafx hux vera jew le. Leġġenda di ma nafx sewwa ġifieri ma nafx. Imma li naf li kieku x'għad jitlobni parir. Għandu x'jagħmelek biex isir jaf fuq John. Ngħidlu mhux vertiġ bin, għax inti tirrekordja dak kollu, ħażżomm dak kollu. Sistemi bl-AI stess li jistgħu jifhmu vuċi u taqliba ġo tekst biex inti tipproċessa huma riċenti ħafna. Ngħidlu hemm mod iktar faċli li tagħmilha. Għax ma tarax John fuq nagħmlu l-eżempju fuq Adele. Għax ma narawx John u Adele fuq xi xedin jibbrowżjaw. Issa xiġri, għedin fl-istess kamra, għedin titkellmu, per eżempju, u għamiltu sijaħ dej xurxin, meeting, imma l-mobile sekondu demmek. Il-Facebook jekellek il-location tijak enabled, per eżempju, jaf li kontu fl-istess spazju dej xurxin, li aktarx tkellimtu ma xurxin. Mela jekk l-argument għadel daħlet f-prodotti u għamlet like ta' xaħġa, ta' page, sawa, wara li tlaqtu. U ħajjajt ħan itfa' suġġeriment tagħha di lil John fil-feed tiegħu. U inti jew vera kont qed titkellem fuq allura tgħid di bħalma tkellem fuq ma' Adele ħana fasa u mutħalt fiha. Allura lilu konfermajtlu tgħid oret mela jekk Adele tagħmel like ta' page oħra hemm ċans lil John toġbu. Jew kemm John jitkellem ma' Adele fuq Facebook. Dak kollha huwa informazzjoni. Int biżejjed rajtaw scrollejt naqra iktar bil-mod u mbagħad komplejt tiscrollja ġa tih indikazzjoni biex jerġa' jinkik b'advert ieħor. Sakemm imbagħad jikkonkludi dik issa. Dik fil-verità hija ċip ħafna li biex jagħmluha u jimplementawha u taħdem tajjeb ħafna. Hija anke biex computation u l-power tagħha biex tagħmilha fuq dal-individwi kollha li għandhom bħala users, dik hija da bħal meta tagħmel il-target ads kważi. Eżatt dik, dak huma target ads. Imma jibda jiddeċiedi kif se jagħti l-aħjar riklam lil min. Lema di importanti li ovvjament ma nafx x'qed jirrekordjaw lin-nies u x'qed jisimgħu ma nafx. M'għandix aċċess għal dik l-informazzjoni, ma naħseb hemm modi ħafna iktar faċli għalihom biex jaslu għall-istess konklużjonijiet jew aħjar fil-verità. Mela tlaqna.